30 soċjetà mużikali differenti ibbenefikaw minn total ta' 160,000 euro f'għajnuna finanzjarja permezz tal-iskema annwali nejnu finanzjarjament lis-soċjetajiet tal-banda. L-iskema ssir b'kollaborazzjoni mal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda. Merjen Kawk, id-Direttur tal-Fondi u Strateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, aċċenna tal-impenn tal-Kunsill li jkun qrib is-soċjetajiet mużikali Maltin. Hija spjegat li permezz ta' dawn il-fondi il-Kunsill Malti għall-Arti qiegħed jirrikonoxxi l-irwol ċentrali tas-soċjetajiet tal-Każini tal-Banda bil-kontribut tagħhom fit-trawwim tal-kultura mużikali, fis-salvagwardja u t-tisħiħ ta' tradizzjonijiet kulturali u fl-organizzazzjoni ta' sforzi artistiċi fih dan il-komunità. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici faħħar l-inizjattiva u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jippreservaw fl-istess ħin isaħħaħ il-kultura tradizzjonali popolari u enfasizza s-sinifikat tal-parteċipazzjoni tal-komunità permezz tal-arti u l-kultura u qal li l-festi lokali jippreżentaw opportunità eċċellenti għall-komunità biex tipparteċipa b'mod attiv fil-forum diversi tal-kreattività.